Il-Partit Nazzjonalista, jew kif qed isejjaħ lilu nnifsu dan l-aħħar Forza Nazzjonali, ħareġ jattakka uffiċjalment lill-artist Felix Busuttil fuq Facebook. Fil-fatt fuq il-paġna uffiċjali tal-Forza Nazzjonali fuq Facebook ħarġu jattakkaw qatta bla ħabel lill-artist li l-ħadd filgħaxija waqt it-tieni mass meeting ta' din il-kampanja elettorali fin-Naxxar tkellem b'emozzjoni dwar kif bidriet tal-Unjoni Ċivili illi daħħal Joseph Muscat ħajtu ingħatat valur u dinjità. Donnu dan ma niżlilhomx hekk kif it-tnejn filgħodu allegaw li tkellem waqt il-mass meeting tal-Partit Laburista għax jaħdem fil-Kunsill Malti għall-Arti u jiffurma parti mill-bord taċ-Ċentru tal-Mediterran għall-Konferenzi. Ar minn hekk ħeġġew lin-nies ixerdu dan l-attakk. Dlonk reaġixa Felix innifsu li fuq Facebook wieġeb kif din mixejn għajr gidba li mhux biss tinsultah iżda tweġġaw għaliex kull m'għamel il-ħadd huwa li tkellem mill-qalb u qal il-verità f'pajjiż demokratiku kif wara kollox għandu kull dritt jagħmel. Qal ukoll li din hija turija ċara ta' kemm wieħed jaqa' fil-baxx sempliċement għax ikollu ideoloġiji differenti. Għalkemm stqarr li dan isaħħaħ biss dak li jemmen fih b'qawwa kbira u staqsa għaliex din il-mibeda kollha. Din ir-reazzjoni kienet tal-Forza Nazzjonali biss għaliex mumenti wara d-diskors tiegħu kienu diversi l-kmamar tal-aħbarijiet f'pajjiżna li rapportaw bi prominenza dwar dak li tkellem dwaru Felix. Bħal Malta Today li firmat li deskrivet diskorsu bħala wieħed powerful, innotat l-appell biex wieħed ma jibżax jappoġġja dak li jemmen fih, anki jekk jaf li hemm min ma jaqbilx. L-Independent innotaw li Felix tkellem dwar kif il-moviment imexxi minn Joseph Muscat huwa riflessjoni ta' trasparenza u li l-mexxej Laburista żamm kelmtu miegħu. Filwaqt li Times of Malta kitbu kif għall-artist u Zeffin dan huwa l-aqwa żmien ta' ħajtu. Joseph miegħi żamm kelmtu u żamm kelmtu ma' ħafna. Jien nammirah għax hu bniedem li jisma'. Dan hu l-mument ta' prova, ta' onestà, ta' mħabba li tirbaħ fuq kollox, dan u l-aħjar żmien ta' ħajti.